Dan il-program qed jittella bil-għajn una ta' CMYK Advertising. Silvio's Wedding and Events. 1118 Wines. U Ruth Margera. Int Min Int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċċellerat fil-Media fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fiħdan l-MCAST. Nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Int Min Int illum l-ewwel ta' April niċċelebraw April Fools li wkoll ħabat malajt il-kbir. Jiena ovvjament din il-ġurnata nkun nistennija xi sena għax tinżel li jasel fejn jidħol iċ-ċajt. Imma apparti minn hekk miegħi għandi tliet mistiedna llum li magħhom ħanamlu żewġ logħbiet kemmxejn interessanti fejn nabdu naqa' magħhom. Imma issa ħammorru għal feature fejn ħajtina dejja żgħira fuq din il-ġurnata tal-lum. Għenna raħ fil-imkien. L-ewwel ta' April jew kif nafu aħna bħala April Fools hija ġurnata fejn iċ-ċajt jirrenja tul il-ġurnata kollha. Imma dan kollu, minn fejn beda? Fil-verità eżatt ma nafux minn fejn bdiet din il-ġurnata, jeżistu biex xi teoriji li ġejjin mill-1392. Waħda minn dawn it-teoriji ġejjin minn żmien il-Franċiżi fejn dawk kienu jqisu l-ewwel ta' April bħala l-ewwel tas-sena, mhux f'Janar kif nafu aħna. Fi Franza din il-ġurnata tissejjaħ Poisson d'Avril. Xi ħaġa hekk insomma li tfisser April Fish. Bażikament din ġejja minn logħba li kienu jolabu tfal Franċiżi mal-oħrajn din il-ġurnata. Bażikament dawk kienu jwaħlu stampi ta' ħut madar in-nies għal dawk li kienu jagħmlu fil-kalendarju l-antik. Insomma, nistgħu ngħidu li dil-ġurnata bdiet minn Franza u daret id-dinja kollha. S'intendi, dawn huwa biss teoriji għax fil-miktub qatt m'hemm xejn. U f'Malta? F'Malta wkoll serna niċċelebraw din il-ġurnata matul iż-żminijiet. Fost iċ-ċajt insibu dawk popolari li l-istazzjonijiet televiżivi kienu jagħmlu fuq l-aħbarijiet, fuq dawk mezzi soċjali u oħrajn. Apparti minn dawn insibu programmi fil-passat bħal aħna ħna jew maħniex. Kollha jirrelataw maċ-ċajt u daw kollha kienu jnislu tbissima fuq ħafna nies. Tħobb jew ma tħobbx iċ-ċajt, dan għandu użu importanti għas-sistema umanitarju tal-bniedem għax kun qed tgħin il-ġismek jiffunzjona aħjar. S'intendi kollox bil-qalbu u bil-limitu għax iż-żejjed jista' jkun ħażen ukoll. Jien ħanlaq il-filma hawnhekk. Biss nafżakom toqgħodu attenti, għax kif jgħid il-Malti wara d-daħq jiġi l-biki. Lura fil-programm wara li rajna dak il-filmat ħadna Toma Żgħira ta' kif bdiet dik li aħna nsejħula April Fools. Miegħi għandi lil Mark Lorenz Ammit, preżentatur fuq it-television. Sellim lek l-ura. Sellim l-telespatuturi, xek jajda. Eżatt, sellim l-telespatuturi. Mej għandu koll l-Janika Azzopardi li rebħet Miss Malta. All right, Janika. All right, all right. Tista titkellem. U għandu l-Jamin Bozotti li għaj għed t-studja teatru televizjoni. Iva, ekku. All right. Essa jena maħkom għandu l-oba. Ħafifa. Essa, l-oba jisima ċajta jew mhux ċajta. Basikament il-logħba tibbaża fuq ċajt li saru u anki li ma sarux u tridu taqtaw jekk hux vera u le. Fintuni? Ok, dik kienet ċajta. Le mhux vera, vera nagħmlu l-logħba. Mela, l-ewwel mistoqsija għalikom. Luminata ġiet maħruġa fl-Ingilterra u li din il-luminata meta tiskadi il-bott jinbidel blu. Bħala twissija lill-konsumatur biex ma jixrobx minna. ċajta jew mhux ċajta? Tudum.
tudu. Tipal tal-bazer jew wieħed bil. Fis-sens irrispondoni kif tidu. Inti se tibda inti, inti. Jien ħa ngħid ċajta. Okej. Naħseb ċajta. Proset, kienet ċajta x-flowel ta' pri tal-1996 kelli wanjen. Il-kumpanija li kella l-luminata bl-isem tal-Virgin Cola ħabret teknoloġija ġdida li kienet timplimenta u l-bot kien jibbidel fil-kulur blu meta x-xorb jiskadi bir-reazzjoni kimika bejn il-likwid u l-bot. Virgin mbagħad wissiet li n-nies biex ma jxorbux mill-bot jekk ikun blu. Mela, issa, it-tieni mistoqsija. Fiċ-Ċina ħabret li d-daqni twal kienu ser jiġu projbiti. Ċajta jew mhux ċajta? Mhux ċajta? Jien ngħid ċajta. U inti Mark? Ċajta ngħid jien ukoll. Inti tgħid li ċajta. Imma inti tista' tmur iċ-Ċina għax mhijiex ċajta. Għax vera li flok il-tabril tas-soħra fl-2017 iċ-Ċina ħabret li ma kinux ħajċettaw billeħja twila. Ġifieri jiena u inti nistgħu mmorru hemmhekk m'għandix problema anki inti Jamie. U anki inti Anika. Mela. It-tielet mistoqsija. Interessanti, eh? L-Università ta' New York kienet ikkuntattjat madwar kważi 500 student li ġew aċċettati fil-kors tagħhom li l-acceptance letters tagħhom kienu kollha żball u li minn flok ġew irrifjutati. Ċajta jew mhux ċajta? Di diffiċli, di diffiċli. Jien ħa ngħid ċajta. Tkun ċajta, kera jien naħseb ċajta x'kieku vera kera. Inti tgħid li ċajta, inti x'tgħid Janika? Jekk ċajta kera, ta? Tkun ċajta. ċajta jien bil-fos ċajta. Jien ħamur mhux ċajta. Sewwa, u inti Mark? Hemm meta ġrat is-sena jew hemm. Żgur li hemm. Fl-2009 ma sax tidħol jiġri tiċċejja. Le, le, ngħid li ċajta jien. Okej, inti tgħid li ċajta. Imma fil-verità ma kienx ċajta. Imsiekien. Dan ġara fl-ewwel ta' April fl-2009. Għax mid-dera l-università qalu lil 489 għal minn ma femnix applikant li kienu aċċettati iżda sija wara rispondew b-email ieħor li ħadu żball. U l-prinċipal kien tkellem li qal isma' ħadna żball u hekk. Naħseb li l-prinċipal wara jew qala xi daqtej tajba. 500 mhux ċajta. Mela, ir-raba' mistoqsija. YouTube ħabret servizz ġdid li jibgħat il-videos tiegħu f'DVD format dritt għad-djar tan-nies. Ċajta jew mhux ċajta? Ċajta żgur. Naħseb ċajta jien ukoll. Ċajta. U kienet ċajta tipo fl-ewwel ta' April YouTube tefa' video fuq il-website li reklama servizz fehem. Kienet tiġi hekk ikun vera jagħmilha bej 2 miljun euro, ġifieri biex nagħmluha ċara. Dawk kienu mistoqsijiet u issa ħanaddu għal waqfa qasira fej ħammorru wara li niġu mill-break ħammorru għal filmat u naraw din id-darba kwistjoni li kienet inqalad bej DJ Banana u Rejka Leja hemmhekk. Lura minn dik il-pawza qasira, issa ħammorru għall-filmat dwar kwistjoni li kienet inqalad xi ftit tas-snin ilu bejn Rejka Leja u DJ Banana. Kienet daqsxejn taħraq għal min jiftakar. Jien niftakar, kont qed niżejjer ma niftakar sew kienet daqsxejn ħodt l-affari. Insomma, ejja ħammorru għall-feature flimkien. Imma b'daq xej tarriħis fil-mux ħazin jina DJ Banana and the Coconuts nil-għakon foġri. Għal-kem bil-bajdam dawra. Għal-program Bonġi Chiquita. Banana tinnuna li kamina nħob nitċaj ta' kamina ma neħu għalija minn xej. Ħlif me ta' bnidem joffendilek. Ħlif me ta' bnidem joffendilek. Ix-xogħol qed tagħmel joffendilek. Qed jirridikolak fuq stazzjon nazzjonali li aħna nħallsu għalih. Nif u naraw kull sekonda tal-programm. L-ebda mument inti minti attakkat. Fl-ebda mument m'hemm xi ħaġa personali mniżla.
problema insiem għal-persuna jien qatt ma kelli u qatt ma jista' jkolli. Il-problema ma dak li kien qed jagħmel li kelli u għad nħares lejha l-istess, eżatt daqs li kieku dikinhar. Meta nħares lura ngħidlek ikollix nerġa' nagħmilha, iva nerġa' nagħmilha. Naħseb li peress li anka Mario dak iż-żmien naħseb kien ħassu inġurjat b'xi mod. Le? Peress ukoll li konna tlajna qudiem l-awtorità tax-xandir, peress li kien inqala naqra furur fuq livell pubbliku fuq għall-kwistjoni. Għenet ukoll biex forsi il-perċezzjoni tan-nies kif iħarsu lejn dawn l-affarijiet anka tinbidel xi ftit. B'dak li beda jagħmel Ray, jimtajt nitħal bidu, ovvjament oġbidni għattarat jimmetawni. Ma ċertu ċajt li beda jagħmel fuqi li kien pereżempju li npejja bħaxixa, nieħu drogi waqt li qed nippreżenta, dawn l-affarijiet bdew jaffettwaw lin-nies barra. Meta kont mal-kittieba u man-nies li konna qegħdin nikkreaw il-karattru d-dera l-luk kollox kif jitkellem eċetera. Qatt ma kien din l-intenzjoni fejn kien hemm karattri oħrajn li kienu direttament intenzjonati li jirriflettu jemulaw nies partikolari, f'dan każ ma kienx. Messaġġ li nixtieq ngħaddi ovvjament għal min għaddej minn qed iħossu vittma ta' ċajta li qed jiddejjaq biha huwa li jitkellem. Ma jiddejjaqx jitkellem, ma jistħix jitkellem, għax ovvjament bħal m'għandu dritt jew iħossu li għandu dritt bniedem li qed jagħmel ċajta fuq hekk, int għandek dritt tirrispondi lura. L-ewwel ħaġa li tagħmel hija tirrifletti. Jekk iċ-ċajta tiġi qed akost, jiġifieri meta ċajta hija diretta li titħab xi ħadd. Ħafna drabi l-lum ngħidu that it is not politically correct. Jiġifieri li ta' pereżempju l-argument. Jekk inti tagħmel ċajt b'min woħxa, jekk inti tagħmel ċajt b'min itemte, jekk inti tagħmel ċajt b'minu gej, jekk inti tagħmel ċajt b'minu iswed, u ċajta hija relatata fuq dik il-biċċa u dan il-fattur u dak it-timbru, jiġifieri għax iswed għax oħxon għax gej jew għax it-temtem. Ħafna drabi dik iċ-ċajta taqa' għalajna ngħidilha jien. Lura minn dan il-filmat qasil li rajna u għalkemm ma jkunx indirizzat lej il-persuna perse, ma dejjem intlaqgħet xi ħadd fil-laħam il-ħaj. Mela, intom, xi jfisser għalikom iċ-ċajt? Ara, jien għandi opinjoni daqsxejn estrema fuq ċajta, xi naħseb li għandek dritt, għandu jkollok id-dritt li tiċċajta b'kollox, b'kull ħadd u f'kull mument. Basta tkun responsabbli ta' dak li tagħmel. Għaliex il-problema hi din. Ħafna nies jieħdu għalihom għax iħossuhom offiżi biċ-ċajta tiegħek, imma fejn taqta' linja fejn dak li jkun offiż? Jekk inti ċajta tballa tiegħi u jinħadd għalija għax offendejt lir-reliġjon, fair enough. Imma jekk inti tibda toffendi ruħek għax jien għandi nnuċċali x'nagħmel irdu nieqfu nagħmlu kollox? Eżatt, kieku ma nibqgħu. Jien għalihek imma tax fa taqta' linja ma taqtaħħiex. Eżatt, allura ħallu lil. Imma tkun responsabbli. Eżatt, importanti tkun responsabbli. Proset tal kont fil-qosor ġieli għamiltu xi ċajta mhux tas-soltu hekk fuq xi ħadd. Dajba jien għamilt waħda naqa' kattifa fuq Nanti. Kont ċempiltilha, għedtila baċċent Ingliż ovvja li ma tarafniex, għedtila rbaħt kruż mal-Ewropa kollu. Titmur il-belt, tmur għalieħ il-premju issa u jibdiet tajjat fuq it-telefon tajjat li nannu biex jinżel li joħodha l-belt u mbagħad ħassajta ċempiltilha lura għedtila mhux vera ta' nan. Naħseb April Fools ukoll kien biex ngħidlek il-verità. Tajjeb ukoll, viva nanna, anzi ma tilgħatx il-belt għal xejn b'xejn. Jien ukoll għamilt prank tajba sa milux konna msifrin Poland u ta' parsi ħadunna kollox mill-kamra u hekk allura kellna iPads, laptops, shopping kollha niżilthom isfel. F'kamra oħra u daħlu bil-bib diġà miftuħ u ħasbu li serqunna bażikament. Spiċċa xogħol dik inti kellek mar. Jien għandi jien ma tantx nagħmel ċajt u l-ar ċajt li qatt tagħmel li kienet kera ħafna għandi wiegħda ma min għamilta li ma ngħidha qatt li ma nirrakkontahiex. Ma nirrakkontattini l-ar ċajta li kienet illi kellha qassis ħabib tiegħi illi għadu kienet qed jistudja u kellu l-karozza parkjata qudiem is-seminarju. Dak iż-żmien kellu l-bieba tal-karozza ma tinfetaħx sew u dandiltlu bra mal-bieba. Emmek, ġol
Interessanti, jien naf minn kien għamel il-butir darba mal-bieba u l-klim, insomma, ħażin li bdejt wara, sex najdom. Jekk xi ħadd jagħmel xi ċajta fuqkom, intom kif toħduha? Interessanti. Skont, jekk kun ċajta estrema u nieħu għalija, dejjem inħossni li għandi dritt jiena l-persuna ngħidhom isma' ħadd naqa' għalija, darb'oħra qed naqa' attent meta tiċċajta fuq dawn l-affarijiet, imma jien imbagħad rajdi nieħu għalija jiena wkoll bħala persuna. Hemm limit, imma ma tistax jekk jiena nagħmel ħafna ċajt il-kulħadd, jiġifieri għal ħares imbagħad meta xi ħadd jagħmel li ċajta. Isni nħu għalija. Jek jiġri li jek l-enti tkun tiċċajta ma stax tippretendi li tiħafna lik. Jien kikun irrabja imma anke jekk nirrabja ngħid tortielet nirrabja. I have to deal with it speċi. Eżatt, ifhem, jiena issa drajt ukoll kif tafu. Tkun se jkun nibki ħafna, vera nibki għax kun nħu għalija miex xejn, ma llum il-ġurnata stronger than ever. U nħu kollox ġo fija. Mela, issa jekk tagħmel xi ċajta daqs xi goffa. Ma ħadd ieħor iħdu ħażin. Kif tirreaġixxu intom? X'tagħmlu jekk xi ħadd jinnaf għamiltu ċajta f'daqqa waħda? Vera ma ħsibtux li jieħor hekk ġiġġat li wkoll. Tħalli hi kalma u persuna, eżempju dik ċajta li għamilt jiena. L-arus tal-mami għamel kważi nofsija sija għażbis kellimni, għax tant kemm kien għandher xokk li. Imma titħallih waħdu persuna. Titħallih il-ħin tiegħu u tibqa' miegħu naħseb. Għax dak il-ħin ikun għandher xokk. Ħallek jekk bżonn xi ħaġa mbagħad qed nipprova mpattilu ħadd neħel guilt feeling u hekk. U tiskużar ruħek huwa kollox jekk għadu għalihom. Żgur. Jiena ġieli għamel ċajt, meta niċċajta nkun naf il-persuna most probably. Nara kif. Jiena wkoll imma ġieli ma tkunx taf li hemm dak li ħajħdu għal ġieli ma tkunx taf sa fenja. Ġieli dak il-persuna jkun għaddej minn ħin ħażin. Ġieli ġrat li wkoll jiena jar ma ngħidux. Issa, wara li ddiskutajna ftit fatturi dwar iċ-ċajt ma daw iż-żgħażagħ, ħanaddu għal filmat ieħor u din id-darba ħana naraw ċajta li t-tim tal-produzzjoni tagħna għamel fuq nies li kienu għaddejjin ġewwa l-Belt Valletta. Għana għaf l-imkien. Nilqawkom lura fil-programm kif rajtu iċ-ċajta ntlaqta sew ma' n-nies dawk li kienu għaddejjin il-Belt. U ħallini lhom daqsxejn ta' tbissima wkoll. Issa nerġa' ndur lura għal mistednin tiegħi u ħanagħmlu logħba b'isem tal-kaxxa il-misterjuża. Kif qed tarahom kollha jħarsu l fuq. Okej. Issa mela ma nilqgħu fl-istudio l-espert direttament miċ-ċili ġie apposta għall-logħba tagħna fejn ħajkun qed iżomm il-punti sewwa u tara qed tifhimni jew okej. U tara li mmur kollox sew naraw li ma jkunx hemm ħadd ma jħares. Mela, bażikament mela guys ibqgħu ħarsu l fuq, kull wieħed minnkom ħajkun hemm intom Halloween. Ħajkolkom kaxxa fejn din il-kaxxa ħajkun hemm 20 boċċa. Apparti affarijiet oħra, intom tiddaħlu idejkom u taqbdu ġifieri kemm jista' jkun boċċi u titfgħu dik it-tazza li għandkom ħdejkom. Alright, u min jerbaħ
ħajju tablet sawa. Ok, nistgħu nibdew, tlaqna l-ġiex minuti bdew minn issa. Ok, staw naħ, ma għandu naqa xinu għaddej. Prova t-tazza. Alright, Marko, lassew. Kemm jista' jkun twaqqax mal-art għax wara ħajkonna n-natfu. Ma tistax tħar. Le, għax ma nafx li minnu mal-bocċi. Laqsi. Xej. Alright, mela, Jamie, inti kif inti sejra? Alright, ta. Tħossom, ġifiri l-bocċi, ta' bada. Bocċi ħamsa, ta. Bat ħamsa deġa, proset. Jamie, għabat ritmu, ġifiri, għal. Inti, alright, Janika. Kif edha, ġifiri għaddeja? Supposed naqbadhom il-bocċi. Alright, alright, alright. Todu xi tonni dik il-ħarsa. Inti qed jiġifieri qed taħ. Jien għadni ma fimx eżatt li minnhom mal-boċċi ma nasib okej. Kemm jista' jkun aqbad il-boċċi mhux li hemm hemmhekk u timli l-isset kollu, alright? Mhux iktar boċċi. Żgur. Alright, alright. Għandek 20 boċċa kif jista' jkun? Kemm għandek hawn inti? Mhux iktar boċċi għalli. Mela, inti alright, ġejmo. Isma' inti ġejt guest ma tnadda fora ta' ġew ġara. Ok. Għadbu għanna minuta. Sa' kienu ftit ikbar dal-boċċi, ma' zaw. Issa sa' li d-dubbajna, u għanx ta' għamel. Għanzi sibna 60 boċċa. Għarajt, Mark. Ija. Għakem jgħat pozizjonati kra biex ta' għabadom il-boċċi. Vedna ra' kvera skom. Kif ta' għabadom il-boċċi. Jamie, eżempju, għet iktar kom, dwarax relax. Ile ma nsib waħda. Ile ma nsib waħda. Interessanti, Jamie, tisiba diffiċli biex tibboċċ oħra. Ok, sewa, sewa, eżat. Proset Janika, tħammiġ li xie set, għet nħu għost ħafna. U il-loba, spiċċat, issa. Proset Mark, tajjeb, tajjeb ħafna. Ok, guys, kif għet ħossukom? Kollox sew? Kollox tajjeb. Tajjeb, tajjeb. Stambat, ikolkom fejn taħslu idejkom u kollox, alright? Mela, sa dan it-tant. Man, ik wahda, metju. Mbagħad naqni wara, wara li taħsel idejk ja Maħmuġ. Mela, sa dan it-tant, issa, nistennew naqra biex naraw kif mir-rebaħ, ovvjament, mir-rebaħ dal-famuż tablet li għandi għal dawn il-mistiedna miegħi. Nixtieq infakkarkom li April Fools ħa jaħbad mal-Ister ukoll ġifieri nispera li tiklu ħafna figolli bħal Muħanamel, jiena. Intom ok, guys, kolla sew. Provaw, jek tu timsħu ma marke, ġifiri, mux problema. Għax, u bil, għasif li għandek fejt mur waraw. Ok, ġifiri, fiex wasanna fil-punti? Alright, lesti, lesti. Kamedi, min taħsbu li rebaħ? Yes, yes, all the way from... interessanti. Vera taħraq dil-loba, guys. Ir-rebbieħ tagħna hija bejn Janika u Mark. Mhux vera, ma kienet ċajta x'ir-rebbieħ tagħna huwa Jamie. Yes! Serja! Rebieħet liqbad boċċi, Jamie. Proset, għandek kif il- ma nafx kif bħal daw ix-chefs dik daqsxejn ta' texture. Kif tħoss inti proset. Issa mela għal Jamie għandna dan it-tablet. Ok, yes, you can. I give it to him. Ok, mela, Jamie. Ħaniġi inti kit tablet dan minn għandna ġifieri mill-program. Tista' tiftħu? Nista' tiftħu. Ija, tista' tiftħu. Ok, tablet minn għandna kollha ġemmajna naqra mispera. Ok. Mhux daqshekk kbir it-tablet. L-irħas u li sibna. Ija, eżatt. April Fools u naħseb. Sibtu t-tablet. Nixt. Fitti, sibtu. Saba tablet, sibtu tablet. Ija, sibta, ejle li sibta. Ija, saba la naraw għal tablet li. Proset, proset, Jamie, dik kienet il-tablet għalina sponsorjata minna tal-MCAST. Apprezzaw kemm infaqtu dak għal fejn għattu tonfuq dak. Da, huma affarijiet żgħar ġifieri. Thank you ħafna. I see you back in Chile when I go to South America. Mela, guys, nixtieq ningrazzjakom tal-li kontu ma' spera li ħadtu gost u intom it-spettaturi li ma' kamera ħares jiena. It-tri, alright, tajjeb interessanti, kienet ċajta xkonna. Professional. Mela, dak kollox kien għalikom, nispera li tfajnilkom bis-sima fuq wixkom u jiena narakom fil-programm li jmiss. Ciao ciao u kulu kemm tifilħu. Narakom.
Grazzi lil CMYK Advertising għal-manutenzjoni tas-set. Silvio's Wedding and Events għas-siġijiet. 1118 Wines għal-rigali tal-missednin. U Ruth Margera għall-irtok.